Nirrikonoxxu s-sem tal-ħaddiema tagħna kienet it-tema li tat il-bidu għas-serata annwali tal-Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-sena 2021 fejn ġew onorati 6 individwi, 3 organizzazzjonijiet u tim. Rosen Camilleri kienet dik li ħadet il-Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-sena. Kap eżekuttiv tal-kura tas-saħħa primarja ġiet rikonoxxuta għax-xogħol siewi li għamlet matul din is-sena u b'ferħ tenniet kemm ikburija u li ħatibqa' taħdem għal ġid tal-pajjiż. Għalija il-Premju Ħaddiem tas-sena huwa premju prestiġjuż ħafna, huwa premju li jimmarka uċċata ta' karriera fil-ambitu taċ-ċivil, huwa premju li itini kuraġġ ukoll jimili bil-kuraġġ biex inkomplu ntejbu u nagħmlu inizjattivi ġodda għal benefiċċju għal ġid tal-poplu tagħna kollu. Fost ħafna premji oħra li natawwa din is-serata kien hemm oħrajn li rikonoxxew lil Emanuel Bsajla. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ingħata premju għall-aħjar kap tas-sena u l-Pulizija tal-Komunità ħadet il-premju tat-tim tas-sena. Liana Bonnici imbagħad ħadet premju għall-iktar mexxija żagħżugħa ispiranti u Sport Malta ħadet il-premju għall-aktar organizzazzjoni inklusiva. Din l-attività ġiet organizzata mill-Ministeru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta. Il-President ta' Malta George Vella wara l-apprezzament tiegħu għal fatt li l-premjiet qed jagħtu attenzjoni għall-individwi li permezz tax-xogħol tagħhom kienu strumentali fil-mixja favur aktar sostenibilità u soċjetà inklusiva. Dr. Vella nnota l-ħtieġa li d-drittijiet tal-ħaddiema anke waqt il-pandemija ma jkunux mittiefsa. Huwa faħħar l-impenn tal-Maltin u Għawċin u qal li nistgħu nkunu kburin li minkejja l-isfidi kollha pajjiżna xorta baqa' jħares il-qudiem u baqa' jinvesti fl-aktar riżorsa fundamentali u għażiża għalih, ir-riżorsa umana. Il-messaġġ huwa ċar, nirrikonoxxu s-sem tal-ħaddiem fis-sens li jridu nirrealizzaw li f'pajjiż bħal tagħna fejn ir-riżorsi prattikament ma jeżistux, għandna riżors kbir ħafna li huwa l-ħaddiem illi bil-xogħol ta' kuljum tiegħu jikkontribwixxi l-ekonomija. Min-naħa tiegħu il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela qal li l-għan tal-Gvern huwa li jkompli inċentiva l-bżulija u għalhekk qed jaħdem biex jiffoka l-enerġija tiegħu fuq l-iżvilupp tax-xogħol diċenti u impjieg ta' kwalità. F'serata fejn ippremjajna l-bżulija ta' dan il-poplu kemm tal-ħaddiema kif ukoll ta' min iħaddem imma wkoll ta' min imexxi diversi postijiet tax-xogħol, fakkart kemm dan il-Gvern ikompli ipoġġi l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u l-interessi tax-xogħol f'pajjiżna fuq quddiem.